meta tara il-wage il regulation order tal-kostruzzjoni, tal dan jajdlek il-lisma impjegat ma jibdix bidritt tas siklif min l ewwel ġurnata. Xim normali, pedeħdem il-lum u marat għada intitolat prorata minn meta beda sal aħħar ta' sena ġrijek beda f'nofs s-sena minna xartijem għandu ħamsa. U dal-ħamsa s f'daqqa imma minnu fil-construction irrit jaddi periodu ta' żmien. U kemm intitolat huwa għaw kol differenti. Um... Ma tella waħda tal-construction. Prajidir uh, tal-construction kind of niftakara kienet. 15, mela kienem sena, jek mux sejjer u 15 days li kem għanti tolaġ, rid-dajrit jaddi, sena. Jek taraw fl li battilkom, jatem u koll. Bix forsi għal ma femx, ġviri jenti taħdem fuq sitta kostruzzjoni għandek 15 il-ġurnata fis sena siklif. Li u meta tarom fil-klassifika ta' speċa il-volum u ma xemkien fin nofs meta nafu li fuq is-siti ta' kostruzzjoni liktar li mhux ma jiġu ma fil nies li mutu n-nies. Sewa, tridx 80 tal-imwiet fuq il-posta xogħol fuq is ta' kostruzzjoni. U mhux tal tal biex tkun tista' tibda tieħdu lassiklif siklif l-ewwel taħdem sena. B'differenza għal, per eżempju, il-professjonisti. Eh, eżatt, ġi, għawnek għetna għaw li tritt one year of continuous service, għumbat jgħajt l-kem xikla użoħat għakis ma jgħdaw għafin għasmin t-30 ġurnata u r-raġa kompla ħanoddujlu bħala sħiħa. Emma, fejn jitħol profesjonisti li għawnek normalment t-nitkelmu avokati u accountants u tobba, mħiġ tobba, s-saġi l-ek il-professjonisti, l-accountants u l-avokati, għawnek għetna għidlu li għawnek għumman titolati għal 20 ġurnata s pratikament mill bidu tal-impjek, raġi għek jtniħdu sana si għandhom minn l-ewel 20 u għandhom 20 uħra bil-ħaf fej. Fejn impjegat normali għandu bis 10. Ovvijament, investid interest għax minni għibtibom daw l-ustraġiċi. Il-raġunament wara jena neċessarjament ma nafux, pero inħallu għal-wieħed biex jaħseb forsi għal-fejn.